Il-ġuri brabta mal-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia u tal-avukat Carmel Kirkhope issa daħal fi 28 jum tiegħu. Tul il-jum id-difiża komplet tagħmel il-każ tagħha. Bl-avukat Nicolas Mifsud jagħmel it-trattazzjoni favur il-klijent tiegħu Adrian Agius. U għatenna li l-mafra presidenzjali li jenatat lil Vince Muscat ma tfissirx li dak li xed huwa minnu. Muscat ġie moti mafra presidenzjali sabiex jgħid dak kollu li jaf dwar il-qtil ta' Carmel Kirkhope. U skont it-testimonjanza tiegħu huwa kien fil-karozza ma' Jamie Vella u George De Giorgio meta Vella qatel lil Kirkhope. L-avukat Mifsud semma kif l-investigazzjoni tal-qtil ta' Kirkhope ma saritx bl-istess diligenza ta' kif saret ta' Caruana Galizia. U għatenna li l-pulizija messa investigat lil Jeffrey Mallija kif suppost. L-avukat qajjem suspett fuq Mallija kif l-avukat Kirkhope kien involut fi ftehim ta' negozju ma' Mallija qabel inqatel. Mark Kirkhope issemmi li l-ftehim kien ta' tħassib kbir għal żewġa qabel mewtu. L-avukat Mifsud qal li l-inċertezza ta' Muscat waqt iżjara fuq ix-xena tad-delitt mal-ġurati hija biżżejjed biex tiddubita l-kredibilità tiegħu bħala xut. Skont id-difiża meta l-koħħu ittieħed fl-inħawi ta' Santa Venera biex jidentifika il-post fejn żammew il-karozza misruqa li ħarbu bija wara l-qtil, il-memorja tiegħu tfixklet. Huwa qal lill-pulizija li ma setax jifhem fejn kienet eżatt f'Santa Venera u lanqas ma rrikonixxa l-garaxx fejn allegatament kienet miżmuma il-karozza. L-avukat Mifsud tenna li l-motiv li qed ikun propost mill-prosekuzzjoni għal qtil huwa ċar. Dak li Adrian Agius kellu d-dejn ma' Carmel Kirkhope u rrid jeħles minnu. L-avukat Mifsud ikompli billi qal li l-argument tad-dejn mhux b'saħħtu biżżejjed f'dan il-każ. L-avukat Kirkhope kien sellef lid-direttur tal-More Supermarkets 750,000 euro b'Adrian Agius jidher bħala debitur fuq il-kuntratt. Mifsud kompla jargumenta kontra l-fatt li id-dejn seta kien motiv ċara l-qtil ta' Kirkhope. Bl-avukati sostni li anke li kieku kien Agius li qatlu, id-dejn kien ser jibqa' hemm għaliex jintiret fil-familja. Mifsud imbagħad dawl fuq id-dajsa Maja, hekk kif din kienet ġiet mixtrija minn George De Giorgio imma rreġistrata fuq Alfred De Giorgio waqt li hu dak iż-żmien kien il-ħabs. Minkejja dan, il-firma tiegħu tidher fuq id-dokumenti kollha. Bl-avukat Mifsud jissuġġerixxi li dan jixħet aktar dubju fuq it-testimonjanza tal-koħħu. Huwa jkonkluda l-argumenti tiegħu billi fakkar lil ġurija li għandhom bżonn l-għodut kollha sabiex jieħdu id-deċiżjoni tagħhom. U bħalissa, skont Mifsud, l-għodut mhumiex preżenti waqt li reġa' sostna li Vince Muscat mhux kredibbli.